L-AI Omnibus daħal uffiċjalment fis-seħħ madwar l-Unjoni Ewropea inkluż f'Malta, b'aġġornament tal-qafas regolatorju tal-intelligenza artifiċjali bilan li jitnaqqas il-pis amministrattiv fuq in-negozju u l-amministrazzjonijiet pubbliċi, filwaqt li jżomm fis-seħħ il-protezzjoni taċ-ċittadini. Dan l-aġġornament ma joħloqx leġislazzjoni ġdida, iżda jemenda l-AI Act Ewropew billi jagħmilha aktar faċli għall-operaturi biex jaddottaw sistemi ta' intelligenza artifiċjali b'mod responsabbli. Mitlub jikkummenta dwar dan id-deputat laburista Rea Bela li hu wkoll iċ-chairman tal-Kumitat Permanenti dwar it-Teknoloġija, l-Informatika u l-Intelligenza Artifiċjali, Malta għandha tieħu din l-opportunità biex tkompli ssaħħaħ il-ħidma tagħha fil-qasam tal-AI u tħaffef il-ħidma fuq l-aġenda nazzjonali fis-settur. L-AI Omnibus huwa pakkett ta' isu liġijiet sussidjarji li daħlu fis-seħħ meta ovvjament daħlet ukoll huwa update meta daħlet l-EU AI Act fl-Unjoni Ewropea. Huwa tajjeb li ngħidu li Malta kienet strumentali ħafna fl-2016 illi għamilna din il-liġijiet u ovvjament l-Ewropa mxiet fuqhom. Ollhom il-ġurnata qegħdin nżommu dal-updates fuq daw il-liġijiet li ħajaffettwaw tista' tgħid kulinkwa angolo, kulinkwa settur, kulinkwa ċittadin kif ukoll intrapriża illi għandna f'pajjiżna. Ovvjament dawn huma pakketta liġijiet li jaffettwaw ukoll l-operat tal-gvern, l-operat fejn tidħol saħħa, l-operat fejn jidħol edukazzjoni. Bl-ebda dubju l-intelligenza artifiċjali huwa suġġett mhux biss ta' għada jew tal-futur, huwa suġġett tal-lum. U għalhekk huwa importanti li neħdu ssib li jkollna qafas ta' liġijiet li isaħħu l-operat tagħna mhux biss bħala gvern imma wkoll lil mill-gvern biex ovvjament dejjem nżommu l-protezzjoni assoluta lejn iċ-ċittadin u lejn l-SMEs, lejn self-employed u lejn negozju kollha tista' tgħid. Fost il-prioritajiet indikati hemm aktar appoġġ lill-intrapriżi biex jifhmu jikkonformaw mar-regoli l-ġodda, investiment akbar fil-ħiliet diġitali u l-itteriżmu fl-intelligenza artifiċjali, tisħiħ tal-governanza fis-settur pubbliku u aktar sostenn għall-innovazzjoni u l-startups. L-AI hija strumentali għodda li diġà qed nipprattikawha, diġà qed nużawha u tfadlinna li nkomplu bħala pajjiż nimplementawha, nedukaw, ninformaw liċ-ċittadini, lin-nies, lin-negozji tagħna sabiex verament inkunu aktar pajjiż antiburokratiku fl-istess ħin simplifikat u aktar aċċessibbli wara kollox li dik li tik l-intelligenza artifiċjali. U nkunu aktar pajjiż modern. Allura nixtieq nara anke lill-gvern illi jimplementa azzjonijiet, jimplementa inizjattivi sabiex f'kull settur, kull ministeru jinvolvi ruħu fl-intelligenza artifiċjali biex hekk nersqu wkoll lejn iċ-ċittadini hemm barra. U li jkun hemm liġijiet apposta li jħarsu liċ-ċittadini meta jkunu qed jużaw l-intelligenza artifiċjali, meta jkunu qed jużaw pjattaformi tal-intelligenza artifiċjali u dan huwa l-aspett tal-digital u l-AI Omnibus. L-AI Omnibus u maħsub biex jagħti aktar ċertezza legali lill-intrapriżi, inaqqas il-burokrazija u jiffaċilita l-użu responsabbli tal-intelligenza artifiċjali, filwaqt li jsaħħaħ it-trasparenza u l-protezzjoni taċ-ċittadini fuq oqsma bħas-saħħa, l-edukazzjoni, is-servizzi finanzjarji u s-servizzi pubbliċi.